program jitwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Multa Enterprise, Era, Sharphawk. Nisemilkom, dawn l-aħħar tliet snin għalkemm wasalnilkom aktar minn 100 storja dwar negozji tal-familja, kull storja kienet differenti minn ta' qabilha. U l-istorja tal-lum għandha l-ġrajja unika tagħha wkoll. Ejja niltaqgħu mal-familja li se tgħidilna. I'm Andrew Vassallo and I'm a graduate gemologist by GIA. Becky Vassallo, online auctions manager. Jannik Vassallo, noħsib business development. Mark Vassallo, founder u direttur fil-kumpanija. Grazzi li l-qajtu li tiġu miegħi fuq dan il-programm biex taqsmu magħna l-avventura tagħkom. Għaliex għadkom kemm bdejtu biex tajt hekk avventura ġdida f'negozju ġdid. Imma l-istorja mhijiex jaqshekk ġdida, Mark, naf li tibda minn ftit snin ilu mhux ħażin. Naħseb mhux ħażin. L-istorja twila naqra, ġrajiet differenti, ġrajiet sbieħ, kull ġrajja kien fija x'titgħallem. Kif taf inti, anzi inti tafni fil-bidu meta kont ftaħt Vaskas. Qabel terġa' kont naħdem, l-ewwel kont naħdem mal-familja tiegħi, mad-dedi tiegħi, Taslima, ġol-Ħanut. Mbagħad kont laqt mill-ħanut ta' età żgħira 19. Kont mort naħdem Paċeville bħala barman. Għamilt xi sena naħdem hemm. U mbagħad spiċċajt naħdem mal-familja tal-mara tiegħi, ġo ħanut tad-deb il-Belt. Huma kellhom fabrika tad-deb ukoll u sakemm kont 9 snin naħdem, 8 snin bejn 8 jew 9 snin. Ġo dan il-ħanut tad-deb fis-Strada Rjali li konna fil-bidu. Taħt it-teatru l-antik. Kont nara ħafna nies ovvjament deħlin u ħerġin għaliex fil-bidu kien. Fil-qalba. Fil-qalba. Ovvjament sirt naf l-Arter Castillo dak iż-żmien għaliex kont nixtri l-affarijiet anke jiena biex għall-ħanut stess. U konna sirna ħbieb għax kont nixtri l-fidda minn għandu dak iż-żmien. Però hemm ġrajja ħelwa żgħira li darba minnhom kien ta' nix-xogħol u kien għall-issa ċċekkjah bil-mod għalli u. U insomma, għalli u ċekkjaħ naqra. U ċekkjajtu u niftakar dak iż-żmien kien tani b'xi 500 lira Maltin zejda xogħol. Dak iż-żmien qas kien hawn mobiles insomma u hekk u kif ġi xi ġimgħa wara tlu smatlu inti tajtni żejjed taw, tlu tajtni b'5. Qalli le ma jistax ikun, qalli issa mmur id-dar, qalli nagħmel stock take, qalli niċċekkja. U veru fil-fatt induna qalli lellu, qalli kellek raġun. Qalli ħanajdlek, qalli ma kienx ikun ħadd ieħor, qalli u kien jgħidli. U sir niżjed close, u darba għalli isma għalli xi darba għalli jekk nagħmlu negozju għalli titħajja nagħmlu xi ħaġa flimkien, għadlu mera le. U ġi kien ġizmin u ġizmin li konna ftaħna il-Vaskas. Il-fatt aħna konna ftaħna bħala wholesale. Ġifieri aħna konna nbijgħu ġol ħwienet. U hemmhekk ġdiet il-ġrajja tal-Vaskas. Mbagħad ftaħna l-ħanut, mbagħad ftaħna ħwienet minn wieħed 2, 3, 4, anke Għawdex kellna ħwienet.
U kien ġrajja sabiħa ta' 30 sena. Suċċessi kbar, ġifieri nista' ngħid li Vaskas naħseb anke sallu madu household name. U minn hemmhekk erġajna fuq binarju ieħor issa. Il-Vaskas inħalaq. U deċidejt ma' tfal li inkomplu bil-legacy ta' Di Vassallo Jewelers issa. Di Vassallo Jewelers taħta jaqa' Heirloom. Heirloom huwa xi ħaġa li ħanħalli l-itfal tiegħi, nisperaw li ħalluh l-itfal tagħhom issa. Naħseb kont ġbart biżejjed esperjenza mhux biss tal-prodott imma anke kif tmexxi negozju meta kont għadek partnership ma' Arthur. Barra dak in-negozju jiena ftaħt negozji oħra. Jiena għandi xogħol ieħor u għandi kumpaniji oħrajn ma' Jason Da Giorgio li huwa partner tiegħi fuq settur affarijiet oħra, għandna erba' kumpaniji differenti. Fil-fatt dik hija kumpaniji oħra Da Giorgio Vassallo. Din hija l-Vassallo Jewelers u hemmhekk Da Giorgio Vassallo, ma dik hija darb'oħra fil-każ nagħmlu għadik. In-negozju tal-familja huwa l-Vassallo Jewelers. Il-Vassallo Jewelers. Li huwa group of companies, mhux. Ekku, group of companies għaliex imbagħad taħtu jaqa' pereżempju Rebecca mbagħad ħatajdilna x'tu ħossib hi, Andy joħossib in-naħa ta' Diamanti u Niki fuq business development u hekk. Qabel nibdew fuq il-negozju ġdid li ftaħtu. It-tfal nixtieq inkellimhom ftit għaliex intom naf li meta l-papa kien għadu fil-negozju tal-Vaskas kontu diġà qegħdin hemm, intom trabbejtu fil-negozju biex tgħid hekk. X'kienet l-esperjenza tagħkom titwildu fin-negozju nafkom il-ħin kollu l-ħanut? Eżatt, fimni. Minn tata Żajra dejjem trawmna li dejjem il-ħanut, dejjem ngħinu fejn ikun hemm bżonn, speċjalment fi żmien il-Christmas, ir-wrapping f'idejna ġeneralment jew innewlu xi kaxxa mill-istor. Ġifieri. Dejjem kellna l-interess. Eżatt, dejjem. At one point or another, dejjem konna x'imkien u anke just 5 minutes jekk naraw id-dadi u rġejna tlaqna pereżempju wara l-iskola. Il-fatt li l-papa kien fin-negozju affettwatilkom id-deċiżjonijiet tagħkom f'ħajjitkom x'se tistudjaw fuq liema linja se tispeċjalizzaw? Naħseb kważi kważi it was a easy choice to make, għax kellna we had a good path, ma kellniex pressured at any time, u thank God kellna l-opportunità biex we gained our skills through this experience that we've been through. Yeah, fil-fatt endi, naħseb li wieħed minnhom li għażel direttament fuq is-settur. Naħseb tista' tgħidulhom iżjed inti kif kien. Meta kont żgħir ħafna, always dejjem kont ngħid li I always wanted to be a gemologist. Nara d-dadi ġifieri analyzing stones, dejjem juża l-equipment, wara skola dejjem kont immur u dejjem kont nara xi diamanti, dejjem kien jgħid miegħi x'kont naqleb kollhom kien, imma dejjem kien hemm xi ħaġa interessanti dejjem. U jiena studjajt ħaġa kompletament differenti, allura dejjem kelli interess għax ovvjament bla ma trid dejjem fil-ħwienet u dejjem fil-family business dejjem tkun tixtieq li tkompli fuq dak li bena d-dadi, imma jien studjajt ħaġa kompletament differenti, għamilt couple of years naħdem f'settur ieħor u x'inhi ddeċidejna li niftuha hekk ovvjament automatic decision naħseb li niġu kollha taħt saqaf wieħed nerġgħu. U inti Niki, l-esperjenza u r-rol tiegħek x'inhu? Mela jiena l-esperjenza tiegħi l-ewwel bdejt nistudja bħala kaptan. U mbagħad wara xi ċertu snin naħdem f'dak is-settur waqt il-Christmas spiċċajt nejn u kif qalet Becky nejnu fl-istores u naqra minn kollox.
Mbagħad jisni ħadd palissa għandi r-rol ta' Business Development Manager imma dejjem kien jinteressani l-konsept tal-business. Allura dejjem kont nitla' l-firi, dejjem kont nara x-brands nistgħu nġibu u baqgħet dejjem hemm. Mela, kif qas tajjeb inniki meta tkun family business, bla ma trid tiddiskuti ċertu affarijiet u tibda tara fej ħadd espandi u ħadd tiftaħ. Fil-fatt, mhux ħafna bdejna settur ġdid li rajna li kien hemm interess fih li huwa l-pre-owned. Fil-fatt qed nieħu ħsieb online auctions website għadha proġett ġdid tagħna u hopefully erba' tim oħra tkun suċċess bħal-businesses l-oħra li għandna bħalissa. Għax kif dejjem tallimna minn qed żgħira ma tifukkax ġust settur wieħed u f'post wieħed u tipprova tiddiversifika naqra fl-affarijiet li tagħmel biex dejjem. Fil-fatt din hija xi ħaġa li ħarġu biha huma. I mean, jiena l-pre-owned luxury bags qatt ma kienet tiġi f'moħħi li nittroduxuhom f'dan il-ħanut il-ġdid. Però t-tfal, ovvjament illum għandhom iżjed kif taqbad tajt jaraw iżjed. Għandhom iktar aċċess. Uħe, fil-fatt rajna li ġibna samples ta' xi handbags u pre-owned luxury goods u jidru li hemm market għalihom. Allura issa qed jieħdu sib issa qed nagħmlu deal auction, kilkil bambin irid ħan il-launchaw deal auction ukoll. Illi hija xi ħaġa proġett li qed tuħossib Rebecca. Bej Rebecca u Nikki għax Nikki mbagħad ovvjament jidħol fil-marketing ukoll. Din l-informazzjoni titwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Diġa tkellimna dwar l-importanza tal-pjan ta' suċċessjoni fih dan in-negozji tal-familja. Elementi ħor importanti huwa li jiġu identifikati. L-ewwel nett ovvjament il-persuni jew il-sistema li ħadkun qed tieħu over once li ħanbidlu min ħajkun qed imexxi u kif se jkun qed jitmexxa in-negozju tal-familja. U għalhekk huwa importanti li dis sistema jew daw il-persuni li ħajkunu qed imexxu fil-futur ma jaqbdux u jitlu fit-mexxija mingħajr it-taħriġ neċessarju u ma jkun hemm is-settjar tajjeb ta' tali sistema li ħadkun qed tmexxi n-negozju tal-familja. Però problema u element li nsibu b'mod qawwi fin-negozju tal-familja huwa l-element ieħor. Mhux min ħajjieħu tmexxija, imma min se jħalli tmexxija. Ħafna drabi nsibu li min se jħalli tmexxija minkejja li jkun qed jgħid li jixtieq iħalli tmexxija fil-verità jsibha ferm diffiċli biex jitlaq it-tmexxija minn taħt idejha. Jsibha ferm diffiċli biex verament jatwa u jimxi fuq il-pjan ta' suċċessjoni li jkun qed iseħħ. U għalhekk importanti li min ikun qed innexxi n-negozju tal-familja jifhem illi għal-ġid tan-negozju tal-familja jasal iż-żmien fejn anke l-persuni li jistgħu jkunu l-fundaturi tan-negozju tal-familja jasal iż-żmien li jkunu jridu jimxu il-bogħod mit-mexxija u jgħaddu r-rigni f'nies li għandhom idea ġodda, enerġija ġdida u viżjonijiet ġodda ta' kif imexxu n-negozju tal-familja. Din l-informazzjoni twaslet lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Minn żmien għal żmien bħala Malt Enterprise inniedu skemi ġodda sabiex nippruvaw nagħtu assistenza dejjem akbar lil kumpaniji lokali inkluż in-negozji tal-familja. Riċentament nidejna l-iskema Green Mobility Scheme li hija skema intenzjonata li tagħti appoġġ lil dawk il-kumpaniji li jkun qegħdin jinvestu f'dan il-każ veikoli f'karozzi li jintużaw fix-xogħol tagħhom ta' kuljum li jkunu elettriċi għal daqstant inizzu inqas. L-għajnuna iżda mhuwiex biss fuq il-kirja ta' dawn il-karozzi elettriċi meta aħna qed nagħmlu somma ta' tnaqqis li kieku jkun qegħdin jikru karozza normali viżavi karozza elettrika, iżda wkoll b'dak li għandu xi jaqsam ma' charging pillars li ovvjament jekk inti tinvesti f'karozzi elettriċi jkollok bżonn l-infrastruttura li tmur magħhom. Għal daqstant minn qiegħed isegwi jista' jagħmel kuntatt magħna fuq 144 jew inkella info@businessfirst.com.mt u jifhem aħjar lajnuna kemm fiskali iżda wkoll
partijiet fotja li wieħed jista' jieħu jekk ikun qed jinvesti b'mod sostenibbli għall-quddiem tal-kumpanija tiegħu. Il-kunċett li kellek ma' Arthur fin-negozju tagħkom ġibtu miegħek f'dan in-negozju l-ġdid li ftaħt ma' tfal? Ma ngħidx le li l-istess ħaġa. Huwa kunċett totalment differenti, anka bħala dekor, jekk tara dekor huwa totalment differenti minn fejn konna bħala Vaskas. Ċertu affarijiet mhux ċertu, hemm ħafna affarijiet differenti, pereżempju għaw isfel fejn qegħdin aħna għandek bar, għandek għandna pitturi, ġifieri qed noffru anka dak li jkun li jista' jitfa' artisti namlu l-exhibitions. Ġifieri hawnhekk qed nagħmluh art exhibitions, pereżempju ġojlerija naqra partikolari naqra importanti. Għandna l-pre-owned jewelry ukoll fejn jista' jsib xi ħadd vintage pieces ukoll. U x'int tidħol huwa totalment differenti milli kien Vaskas. Ridna nikkrew xi ħaġa totalment differenti. Mhux biss mill-ħanut li kellna qabel, imma naħseb li ma rridx inkun prużuntuż, imma naħseb li anka Malta hija xi ħaġa ġdida. Hija xi ħaġa ġdida, xi ħaġa differenti. U ridna dik li rridna mat-tfal stess, ġifieri il-ħanut ġie kreat bledeat tal-familja. Fil-fatt kont se nsaqsik, kemm influwenzaw kit-tfal? Ħafna. Ħafna. Biex ftaħtu dan in-negozju? Naħseb ilhom itambruli fuq rasi. Ħafna. Imma ġi the right moment u naħseb irnexxinna nagħmluh mhux eżatt kif ridnieh, iżjed aħjar milli ridna. Law net qabadna anka designers importanti mill-Italja, minn Firenze, li jaħdmu fuq jewelry shops biss. U ovvjament irnexxinna nagħmlu nikkrew xi ħaġa nikbedejt li jsifer mad-dedi u morru ġejnu sejrin, telajnu niżlin l-Italja biex krejajna dan il-ġojjella li hija. Mark naf li huwa bniedem intraprenditur u jekk ikollu opportunità tajba jitħlilha. Kif jgħid il-Malti, però intom x'kontribut tajtu intom biex inħoloq dan in-negozju? Naħseb kien hemm naqra influenza kbira fil-verità. Konna għandna niddiskutu għal biċċa tax-xogħol. U fil-fatt meta ġi il-post li qegħdin fih available, l-ewwel ħaġa li ġejna fiha l-ewwel argument żgħar li kellna tipo kontattlu ejja mmur niċċekkjahu u kien qalli tipo le, dak mikri żgur u spiċċajna. Daħħallinna mbagħad spiċċajna eżatt. U morna narawh. U oġobna mal-ewwel u mal-ewwel bdejna noħorġu bl-idejat il-ġodda. Ovvjament bħal kull familja dejjem ikun hemm ċertu disgwit, imma fl-aħħar dejjem naslu. Pereżempju fejn qegħdin issa bil-bar, ma rridx bar, l-ewwel persuna li jkun warajh kuljum kważi biex. Ma kien hemm ħafna opinjonijiet ta' kulħadd, provajna ndaħlu xi ħaġa personali minn naħa ta' kulħadd, ġifieri naħseb at the end of the day. Fl-aħħar wasalna. L-idea tal-isem ta' min kienet? Group discussion naħseb. Le, l-ewwel net kellna marketing team ħafna tajjeb ħafna li nsellmilhom minn hawn għamlu biċċa xogħol tajba u għadhom jagħmlu biċċa xogħol tajba. L-isem ġi, jiena l-ew net it-tfal daħħaltom fin-negozju biex inħallilhom xi ħaġa l-warajja. Allura meta tawna ħafna options għall-ismijiet dal qatni u anka kif spjegajt anka diġà min jiġi jixtri xi ħaġa qed jagħti xi ħaġa lil xi ħadd. Ġifieri naħseb li l-kunċett tal-isem tal-ħanut tal-affarijiet li nbiegħu aħna jagħmel veru sens. Mark, bħala governanza u board ta' diretturi għandek membri tal-board li mhumiex fil-familja? Iva, għandi żewġ membri fil-board. Wieħed minnhom huwa l-konsulent tagħna huwa l-avukat tagħna wkoll li qiegħed fil-board u għandna financial person
li huwa fil-board. Huwa importanti li kienet importanti li ndaħħal xi ħadd minn barra minħabba ovvjament li issa qegħdin familja u l-familja mhix żgħira wkoll. Allora rikni jridu jkunu hemmhekk. Wieħed mill-objettivi prinċipali tal-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja huwa sabiex negozji tal-familja jirreġistraw miegħu u jkollhom rappreżentanza. L-objettiv tagħna huwa li kulħadd jaraf jew hemm barra nkunu staw narfu iktar l-importanza tan-negozji tal-familja. Waħda mill-affarijiet li nixtieq nitkellem fuq llum hija il-prinċipji li huma bbażati fuqhom in-negozji tal-familja li għandek it-tradizzjoni, il-prinċipji ta' onesta u anki għandek dak is-sens ta' unur illi negozju tal-familja jimxi bih. U għal daqstant dan jirrifletti fis-servizzi li jkunu qed jipprovdu dawn in-negozju tal-familja u anki fil-prodott. Għal daqstant inkoraġixxi dawk in-negozju tal-familja kollha li forsi għadhom qegħdin jaħsbu x'inhu mal-vantaġġi li tirreġistra mal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja. U minn hawnhekk ngħidilhom li waħda mill-vantaġġi prinċipali hija li aħna nkunu nistgħu ninaqdu f'grupp ta' negozji tal-familja u iktar ma jkun hemm numri kbar ovvjament iktar ħajkun hemm is-saħħa f'dak illi nkunu qegħdin nippruvaw nippromuovu. Apparti minn hekk hemm ukoll numru ta' inċentivi li intkom tkunu tistgħu tibbenefikaw minnhom għal vantaġġ tan-negozju tagħkom. Inkluż inċentiv fejn intkom tingħataw għajnuna finanzjarja sabiex abdu konsulenti tagħkom ħalli jkunu jistgħu jgħinukom bi pjan ta' suċċessjoni ħalli tgħaddu l-negozju tagħkom lill-ġenerazzjoni li jmiss u jekk din il-possibilità ma teżistix taraw ukoll jekk hemm x'possibiltajiet oħra ta' kif dan in-negozju jkun jista' jgħaddi għand ħadd ieħor u jibqa' ħaj għaliex dak huwa l-objettiv finali tagħna. Fil-fatta tissem il-familja, intom biex tajtek inti l-missiru l-uliet kolla kem intom l-ewel ġenerazzjoni, imma tamlu pjan ta' suċċessjoni? Iva, għanċgull, għetna għamlu pjan ta' suċċessjoni, hija importanti ħafna għanzi. Fil-fatt dan il-board bekk ħloqtu u għet jajnuni biex namlu l-pjan ta' suċċessjoni. Ekku. U l-futur? Il-futur. Dawn ħin kollu jħorġu bidejat ġodda, allura l-futur huwa kbir. U qed mill-affarijiet huwa nixtiequ niftu xi ħaġa barra wkoll issa għax l-isem intogħob ħafna anke mill-klijenti li qed jiġu hawnhekk kulħadd jaħseb li huwa fil-fatt hija brand, fil-fatt it is a brand now, u nixtiequ we go out. Nawguralkom. Tkun soddisfazzjoni mhux biss għalikom imma anke aħna bħala Maltin li nkunu nafu li hemm brand li bdiet Malta u li issa tiġi rikonoxxuta barra Malta. Fatt għandna diġà minni għadi, kellna franchise oħra. Ma De Giorgio Vassallo kienet barra u thank God kibret ukoll. Proset, nawguralkom. U dik kienet storja oħra għall-arkivji tagħna dwar negozji ta' familji Maltin. Qabel nagħlaq, nixtieq inħallikom bħas-soltu beħsieb żgħir dwar l-ambjent biex jgħinna iktar napprezzawh. Era batuli ħafna informazzjoni, però laqtitni informazzjoni fuq il-bajtar tax-xewk. Kont taf li dan huwa eżempju ta' speċi aljena, dan ifisser li l-bajtar ma kienx ikber Malta, imma ġi introdott fil-Mediterranu f'Malta aktarx fil-bidu tas-16-il seklu. Sakemm nerġa' narakom bi-storja oħra dwar negozju ta' familja Maltija, jiena nixtieqilkom saħħa u kuntentizza. Nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi: Pedro Del Herro, O'Hea, Charisma Collections, Screen Tajbish by Melvin, Teoxen, New Me, Bata, Plan H Healthy Eats. We'll be right back.
Dan il-programm twassallilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Multa Enterprise, ERA, Sharp Hawk.